Tressaq il-qorti Michael Caruana Turner ta' 20 sena li nhar il-ġimgħa tajjart minn persuni meta telef il-kontroll tal-vettura tiegħu u jsuq fi triq George Borch Olivier f'San Ġiljan. Fawla mimli emozzjonijiet ingħad kif iż-żagħżugħ qal li ma setax jaħfel lilu nnifsu għal dak li ġara. Caruana Turner ingħata libertà proviżorja fuq depożitu ta' 2000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Fil-qorti il-maġistrat Joe Mifsud kien ibes ferm fi kliemu u taħ proibizzjoni fis-sewqan filwaqt li juża kliem qiebes meta rrifera s-sitwazzjoni f'Paċeville. Ma jistax ikun li jkollna żgħażagħ ta' din l-età jixorbu u jibqgħu barra sal-4 ta' filgħodu stqarr Joe Mifsud. L-avukat difensur Joe Giglio qal li l-klijent tiegħu għandu rimors kbir għal dak li għamel u spjega li Caruana Turner ħass li seta' isuq għaliex rid imur għand in-nanna tiegħu rotta li tieħu biss 4 minuti. Iż-żagħżugħ esprima dispjaċir kbir għal dak li wettaq u qal li qed jogħbod lilu nnifsu għal li għamel u speċjalment li l-Olandiż miet tort tiegħu. Fl-inċident li seħħ kmieni filgħodu kienu ndarbu wkoll 7 persuni oħra lkoll ta' nazzjonalità barranija, żewġ Ingliżi ta' 25 sena, 3 irġiel Olandiżi li l-età tagħhom tvarja bejn 19 u l-25 sena u żewġ tfajliet mill-Kroazja ta' 23 u 21 sena. Minn barra l-Olandiż li miet ftit jiem wara l-inċident kien hemm ukoll ġuvni Ingliż ta' 25 sena li ġie ċertifikat li kien qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Kien hemm ukoll 3 ġuventur Olandiżi u ġuvni Ingliż li kienu qed isofru minn ġrieħi ħfief, filwaqt li ż-żewġ nisa Kroati ma sofrew l-ebda ġrieħi.